Isma, għandek x'tagħmel il-lejla? Għandi. Ora, jkont ngħidlek noqgħdu naraw flimkien, il-budget mhux tiegħek kollox issa. Jina san qed nisimgħu mhux hemm ġew ħankom. Hemm ġew, ma niġu X'u miegħek. miegħek hi? Ejja. Alright. Thank you, Hima. Biljetti wejja. Ħattellaw xi refil? Iva, bella. Alright, mela mmor forsi nfu xi ħaġa xbej. Ma tafx kif. Tistenna ma li jiġri l-lejla. Jiżur flus minn hemm mara. Fejħi? Mis-seba. Money. Il-budget isir kull sena Ha, mela! Qudiem it-TV kulħadd jinġema' Ha, mala. Nisperaw li kollu sew Mala hi. biex il-Maltin bil-ferħ jimtlew. Bomba hija. Li mux ħanara. Għalfej hi? Għax ma interessanix. Għalix hi? Għalix ma jinteressa? Xie ma interessani jena. ħataraħi il-budget l-lejla. Sa naraw, imma forsi taraw li uħti. Bonġo hi, isma' ħanota xi tal. Xitti, ma min sandun ta' Isma' fejn laqtek il-budget, sinjura? Senjura fuq rasi. Daqqa ta' poltajba. Fejn? Ġewiċċi. Ġadari. Fejn hi, orina fejn? Ma ħanoraku lek, għarrajt ek, aħjar. Ejja, xejn law xi karozza ħejja ma naqtekx il-budget. Rajtu neutral il-budget ħafna. Mala fejn laqtek? Uri. Da xejn l-isfer miż-zokra. Moġbokx il-budget. Le, ma ġobnix. Salqat li dembi. Ma għandek demp hi. Għati ferfirlek hi bil-fer. Ferfirunna da xejn jirjonna. Fejla, nasrajtu l-budget hi, vera. Bħala pensjonant. Imma mux li nirrikidi xellogija unċabċapalek bil-lemenija. Daw naħseb. Darek, jiġak darek. Jina naħseb zaqqi ħajolqotni, għax dik inħobb. Ma smaj xej. Ma smaj xej. Ma sama xejn. Tajja hija. Thank you, mala hi. Hija fikun aħjar ta' ma tisma' xej kull dan. Għana l-budget tagħna xtaqni li naqbdu għasfur bix-xibka. Għax li weduna ma ħadniex. Għalu ġeja xi żieda ħana raw żieda ġejja. Aħna smajna 350 fil-ġimgħa ta' hija. Hekk qalu, ma tantx 350. Ma tantx 350, 3, 6, 9, 12, għandek 12, għandek 14 euro ta' fix-xahar hija. Dawk flus allura. Riċibetto 3 euro, mela għandek riċibetto fil-ġimgħa b'xejn sinjura hi. Mela. Fajt bil-mod, sab ħafna ma' wiċċu miskin. Mis mill malada ħajamel kollox tajjebu. Mhux hekk hija. Allura intuħ ċansaq xej jirkupra ftit, tu miskin, anzi, minn du tela. Jaqda fijat. Xoxbok liktar. Jien jekk li ġobni huwa toast, eggs and chips. Għadak la ferċa ġobni jien. Bomba hija. Babba ġvera. Astenna hija, għandi l-warani maħalli. Isma hi. Fejn laqtek il-budget hi? Fejn laqtek il-budget? Kellex. Xibbordoni mill-budget. You power station? You work here in Malta, power station? Station? You come to work in the power station You here in power Malta? station working here in Malta? No. Oh budget, kemm inħobbu jiena il-budget. Bom. Na, jina ta' Dr. Herrera hi. Il-mara tijaw? Le, l-kanvaser tijaw. Il-kanvas għaxa trip tijaw. Hello, hi, kif affettwak il-budget? Tidher iċak għadek imferfer ħim il-budget. Daex, kien Ministru tal-Finanzi. L-ex tijak u koll. Jikollok biħ il-passaport tijak għal 650,000 euro. Biħu. Le, nżommu għalija. Niġi bżonn nkun naf xi ġifieri. Jena mbiħu kieku 650,000. Għajlek. Thank you, hi. My way, my life, it's American flag forever, and I don't care. American flag. Għana naħseb taħdem l-ambasċata din. Għanda format Amerikana. Allura, senjur, inti li kieku jkollok tbiħ il-passaport tiegħek għal 650,000 euro biħu? Le, dik ġarrajta dejjem miegħi. Mala hi. Jena gburi li jena Malti. Kelli bżonn il-budget tkun tajjeb biex minnu f'ejri jisir senjur. La rusa. Għat ixxila regali kbar il-miliet. Mela. Nixtri la bomba. Fej laqtek il-budget? Fej laqtek il-budget? Mala, ma laqatni jem it-tepu l-ħazin da kull gvern jiprofa jagħmel mill-aħjaru. Josefi tal-fjur ta' qalbi. Għanċab xablek, senjura. Rosa, senjur, għawint laborista? Jien laborista marufa hi. Marufa. Jisli kelli dik il-ħsiebek. Memx għalfejn tirrespondi li tax minix ċert, ma għawinti nazjonalist hija. Nazjonalist inti. Ejju. Għandu najta naħseb. Laqwa li jem Joseph għalija laqwa wieħed. ħansasik mistoqsija tista ma twiġibilix. Int laborista li stajku. Iva ħarxa. Alright, mela.
Iż-żifna tal-budget, u nagħmlu bħalek. Għamlu bħalek, ġib Iż-żifna tal-budget di. 12 o'clock rock, we're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on, join me home. Ħabjarni,